bħalissa pajiz la jinsab fuq net meta nitkellmu dwar in-numru ta' dawk li qegħdin jitilqu mill-iskola kmini. Dwar dan tkellem il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tal-Edukazzjoni Klajt Puli meta kien qed jitkellem f'seminar koordinat mis Mas tal-Iskola Saint Joseph Kennet Vella u bl-appoġġ tal-President Emeritu Ugo Mifsud Bonici u l-Fundazzjoni Tomas Fenek Klajt puli għalli brata ta' 18.4% ninsabu l-potwis mill u l-mira tal unjoni Ewropea dik ta' 10% fejn jitlu l-School Leavers u għal illi diġa kien innutat mill bord tal-Metzek kif terz minn dawk li twildu fl-2002 jinsabu fil-riskju li u jagħmlu parti minn dawk li jħallu kmini l-skola u għamennu kol li minħabba ħabba zida għawija fil-popolazzjoni il-pajis jembżon li jinvesti aktar fi skajja ġodda u klassijiet aktar mill li kona naħsbu għabel. Mbżon li nipjena aktar fit-tul biex mux biex nispiċċaw fil krizi akbar klajt Puli jenfazitza l-importanza li l-pajis jinvesti aktar fl-edukaturi tijaw u dan għax fil-prezent għanna għallima demotivati fejn ħafna edin juru l-fema li u jibdlu il-karriera taħħom. Klajt Puli kritika u kol il-fat li muqijat sirxen tanġibli biex tissolva l-problema ta' sigurta fl-skejjel u l-fondi għal dan lan ġew profduti biss għal 10 skejjal tal-istat minn 150 skola tal-istat li jazistu u għalli minn ħabba dan kullu l-2018 kienet l-aktar sena l-rat numru tal-lima jirizen mill-impjik taħħom fl-axar 10 snin.